Il-bejja jħajruna biex nixtru b'mod impulsiv? Ir-risposta hija iva. Il-bejja jużaw ħafna modi biex jwaqgħuk biex tixtri xi ħaġa li ma kontx ippjanajt li tixtri. It-tattiċi fini li jużaw il-bejja li jinkludi li qiegħdu l-oġġetti fit-truf tal-iskaffar biex taqbadhom inti għaddej mingħajr ma taħsibha darbtejn. Illum ħafna bejja jeħdulek id-dettalji meta tixtri minn għandhom. Dan jippermettilhom li jibnu profil dwarek, dak li tixtri, dak li tħobb, kemm tonfoq, etc. B'hekk inti tisfa' fil-mira tal-bejja online permezz ta' messaġġ mimgħut fil-mobile tiegħek jew jibatulek emails biex jirriklamaw prodotti jew servizzi ġodda bħal meta jasal stok ġdid jew ikun hemm xi skont li l-profil tiegħek juri li inti għandek xi preferenza għall-affarijiet in kwestjoni. Nista' naqqas dak il-ħtieġa li nixtri b'mod impulsiv? Tħossok tajjeb meta takkwista xi ħaġa ġdida u tħossok eċitat bl-oġġett l-ġdid tiegħek? Int affaxxinat bin-novità? Tindirizza d-depressjoni billi tmur fuq shopping spree? Jekk iva, int bagħti minn xiri ta' impuls. Ix-xiri ta' impuls iffixkel il-budget tiegħek u jeqret kull pjan li għandek biex tiffranka l-flus billi mingħajr ippjanar xieraq għax-xiri qed tuża flus li int inizjalment intenzjonat biex tonfoq x'imkien ieħor u tiżomm biex tixtri xi ħaġa li m'għandekx bżonna. Nista' nagħmel xi ħaġa kontra x-xiri tal-impuls? Iva, hemm ħafna affarijiet li tista' tagħmel biex tiġġieled il-ħtieġa li għandek għax-xiri impulsiv. Identifika d-dufija tiegħek u hu azzjonijiet li jindirizzawha. Jekk taf li inti għandek tendenza li tixtri b'mod impulsiv, meta tirċievi ċ-ċekk tas-salarju tiegħek, evita li tersaq lejn il-ħwienet f'dawk il-ġranet. Tħallix dak l-impuls jikmandak. Kemm il-darba xtrajt b'mod impulsiv u jiddispjaċik wara? Dak li seta' jidher bħala oġġett tajjeb fil-mument li rridtu, jista' jidher bħala imbarazz jew mhux neċessarjament tant mixtieq il-ġurnata ta' wara. Ħalli dan l-impuls għal għada, x'aktarx li se ssib li din il-ħtieġa ser tkun inqas il-ġurnata ta' wara. Uża il-flus kontanti u ħalli il-cards tal-kreditu id-dar. Meta tmur tixtri, tieħux il-cards ta' kreditu miegħek. Iġbed il-flus għabbażi tal-budget li tkun ippjanajt għalik stess u ħalli il-kard id-dar. B'dan il-mod iktar ikun faċli għalik biex iżomm rekord ta' xed tonfoq. Jekk għandek numru ta' cards, naqqashom. Evita iċ-ċentri kummerċjali. Jekk tiġik it-tentazzjoni li tmur iddur il-ħwienet biex isib xi ħaġa bi prezz tajjeb, evita iċ-ċentri kummerċjali. B'dan il-mod, ser ikun hemm inqas affarijiet li jwaqqgħuk fit-tentazzjoni. Il-bejja huma konxi tax-xiri ta' impuls u jużaw il-psikoloġija biex jqanqlu l-impuls tiegħek billi tixtri. Jekk tmur tixtri biex tneħħi tensjoni jew biex tħossok tajjeb, biddel din it-tendenza ma' oħra, pereżempju, mur il-ġim jew mur imxi. Fassal budget u amministrah. Għamel priorità fuq in-neċessitajiet u ara xi dħul għandek disponibbli għall-infiq. La darba tkun taf x'inhu dħul disponibbli li għandek għall affarijiet żejda, żomm ma' dak il-budget. Taqbżux. Skont l-għażliet tiegħek, fi żmien qasir inti tista' ssib lilek innifsek jew bi kreditu fuq il-kard jew b'aktar flus il-bank minn xahar għal xahar.